Il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar ma approvax l-applikazzjoni għall-estensjoni tal-kampus tal-American University of Malta fl-Isla. L-American University daħlet applikazzjoni għal bini ta' faċilitajiet għall-istudenti f'post fejn bħalissa hemm allokat spazju ta' parkeġġ. Il-perit tal-proġett kellu ċans għal-ħamis filgħodu sabiex iressaq pjanti ġodda, iżda qal li l-American University of Malta iddeċida li ma jibdilx il-pjanijiet għax huma skont il-liġijiet tal-iżvilupp tal-2005. Id-deputat laburista Clayton Bartolo, il-membru tal-bord fisem il-Gvern, qal li stenna li l-perit tal-proġett jirrevedi l-pjanti dwar l-impatt viżwali. Tkellem dwar is-swar tal-Isla li għandhom jingħataw il-protezzjoni li xirqilhom. Konxju tal-impatt li seta' jkollu dan il-proġett tan-nies tal-Kottonera, id-deputat tal-Gvern ivvota kontra dan il-proġett. L-istess bħalma għamlu l-membri tal-bord li b'mod unanimu vvotaw kontra dan il-proġett. Din id-deċiżjoni intlaqgħet b'ċapċip kbir. Vot li ġie mfisser bħala rebħa l-poplu tal-Kottonera. Hija rebħa għall-Bormla, għall-Isla, għall-Birgu, għal dawk in-naħat. L-open spaces huma importanti. Is-swar ħajbqu tagħna u tal-Kottonera kollha. L-Isla hija sinjura fil-kultura. Rebħet Malta kollha, l-istorja ta' Malta. L-impenn tal-Gvern huwa li jkompli investi u jagħmel xogħol ta' tisbieħ fil-Kottonera. Fil-fatt, ftit tal-ġimgħat ilu tħabbar li b'investiment ta' żewġ miljun ewro se tkun qed tissebbaħ id-daħla tal-Isla, fejn ser isir xogħol ta' restawru tisbieħ f'żoni li ma kinux aċċessibbli għan-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.